Tlet xhur ilu l-ħajja tal-familja ta' Kyle inbidlet totalment meta skoprit li t-tifel għandu l-lukemja. Ngħid isa waqgħet minn x'imkien u qed tistenna li xi darba ħadd instabat mal-art imma dak nieżel għadek fl-arja. Ma tibda tgħid meta ħanoħodha t-tisbita. Għax xokk kbir u dat-tifel qatt ma marat. Xi kultant tentni ħares lejn ibdu lanqas biss ikun jista' jemmen li fil-verità Kyle huwa marit u jgħix biss permezz tad-donazzjonijiet tad-demm. U ħafna saqsewni imma x'demm jieħu Kyle? A positive B, qedtilhom jiena mhux għal Kyle, id-demm ma tistax tmur tgħidlu dan għal dan. Id-demm ittieħ għalik istess, id-demm ittieħ biex tinvestih. Min tifel ferriħi Kyle l-ewwel ingħalaq fih innifsu u ħafna drabi kien jispiċċa jitkellem mas-softoj tiegħu. Du softoj li huwa aħna ngħidulu ħuħ. Darba fl-isptar badnieħ qed jitkellem miegħu biex ma jħarrislux lejn zaqqu għax għandu zaqqu kera. Issa għandu kuntat kbir ma das-softoj. Vordi li issa spiċċajna anke milnilu speċi tal-għajn il das-softoj. Biex hu jkun bħalu għax naħseb daqskemm jitkellem ma dal-softoj qas jitkellem magħna. ċertu ġieħ qisu qas joqgħod jgħidu. Iżda il-lokalità ta' Ħalsafi irnexxilha toħroġ lit-tifel minn qoxortu u Kyle beda jmur jilgħab il-futbol. Pustieru bejjeħ tal-ħanut f'Ħalsafi ġiethom l-idea li jorganizzaw sensiela ta' attivitajiet biex jinġabru fondi għal Kyle li jrid imur jagħmel it-trattament l-Ingilterra. Missier Kyle jittama f'futur aħjar, iżda jgħid li xorta ser jibqa' jibża'. Jiena ngħid li kull naqra deni li tlalu ġo moħħi xorta li terġa' titla' l-lukemja. Għalkemm ikun fieq jekk Alla jrid li jfieq, jiena nemmen ħafna walla jekk Alla jridu li jfieq, imma moħħok ma jibqax imserraħ bħalma jkun imserraħ normali. Filwaqt li ringrazzja lil kulħadd tal-attivitajiet li qed jiġu organizzati għal Kyle, il-missier jgħid li l-isbaħ rigal li rnexxielhom ituh in-nies ta' Ħalsafi u li t-tifel tiegħu issa tirnexxielu iħoss il-ferħ. Mhux għall-fondi biss. Li jiena x'in jidħol jorqod Kyle naraw ħriqet qisu Anġlu ferħan huwa biżżejjed għalina.